Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej: Lilek, o bniedem, għedtek assis ta' dar Iżrael. Meta tisma' minn fommi xi kelma, għandek twiddibhom f'ismi. Jekk jien ngħid lill-midneb inti tmut żgur u int ma tkellmux u ma twiddbux biex jitlaq triqtu, u il-midneb imut fi ħżunitu, imma demmu nfittxu minn idejk. Imma jekk inti twiddeb il-midneb dwar triqtu biex jerġa' lura minna u ma jerġax u jmut fi dnubu, imma int tkun salvajt ħajtek. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blada tas-salvazzjoni tagħna. Nirsqu qudiemu bana ta' ratt il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, tkunu obbligati lejn ħadd li tħobbu lil xulxin? Kull min iħobb ikun ħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull preċett ieħor u li ma' hu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx den il-proxmu, mela l-imħabba hi l-milja tal-liġi. Allelujja, allelujja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-biberija. Allelujja, allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u hu miegħek wieħed jew tnejn oħra, biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan jew pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, Missier li hu fis-smewwiet jagħtihilhom, għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura fis-smi, hemm min kun jien f'nofshom. Tenu 23 ħadd ta' matul is-sena u llum nistaqsu lill-oħrajn għandna ngħidulhom li qegħdin fl-iżball. Jista' jidher li t-tweġiba ilha. Ħafna jgħidu jista' jkollok opinjoni tiegħek, għamel dak li jogħġbok. Ġesu innifsu kien ħabib tal-midinbin u qal tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Fl-istess waqt, Ġesu wkoll iġġudika ir-rabja ma' min kien jagħmel affarijiet ħżiena bħall-Fariżej li jsejħilhom uċuħ boħra u boloħ u għomja. Ġesu ma jgħidilniex morru għamlu kull ma tridu, anzi, isejħilna biex nindmu, nibdlu t-toroq tagħna u nimxu warah. Il-problema tal-ġudizzju illi dan jista' jweġġa' lill-persuni. Meta Ġesu jgħidilna ma niġġudikawx, irid jgħid li m'għandniex nippretendu li aħna aħjar minn oħrajn biex inġalwhom iħossuhom ħażin. Fit-tieni qari, Pawlu jikteb li l-imħabba ma tagħmilx den lill-proxmu, mela l-imħabba il-milja tal-liġi. Li nqdew bil-liġi ta' Alla biex inweġġgħu oħrajn mhux l-iskop tal-liġi tal-imħabba. Meta niġġudikaw għandna nħobbu, inħarsu lill-oħrajn u l-ewwel li naħsbu jkun irridek issir qaddies. Jekk lil persuna tgħidilha mur aħsibha sew u għamel li trid, ma tkunx tħobbha,
Ma tkunx qed tagħti każ x'jista' jiġrila? Spiss inkunu qed nagħmlu ħwejjeġ koroħ li mhumiex tajbin għalina u jgħin il-fatt li xi ħadd jiftilna għajnejna. Ngħidu aħna, meta niklu ħafna ħelu u nispiċċaw bi stonku tqil, tajjeb li l-mama jew il-papa jgħidulna le u jħeġġuna nieklu ikel tajjeb għal saħħitna. Għandna responsabilità li ngħinu oħrajn jimxu fit-triq it-tajba kif naqraw fl-ewwel qari tal-lum minn Eżekjel. Nitkellmu mhux għax irridu nweġġgħu lill-oħrajn imma x'interessana minnhom. Kif tista' titkellem kontra dnub bl-imħabba? Fil-Vanġelu, Ġesu jgħid jekk huk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Ma nitkellmux minn wara dar il-persuna biex inweġġoha u nħossuna aħjar. Jekk b'dan biss ma ndawru lix qalba, inġibu oħrajn li jinteressawhom minna. Jekk lanqas dan ma jikkonvinċija, inresqu l-biċċa quddiem il-Knisja, il-komunità ta' nies li jagħtu każ. Nistgħu ngħidu lill-oħrajn li qegħdin fl-iżbal biss jekk naġixxu u nitkellmu bl-imħabba. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!